Żewġ żgħażagħ Maltin qegħdin iduru bil-flus tal-euro folots jixtru affarijiet żgħar sabiex jingħataw ħafna bqija. Żorna proprju wieħed mill-ħwienet fil-Birgu illi kienu frodati. Renald Kassar, is-sit ta' wieħed mill-ħwienet fiċ-ċentru tal-Birgu, huwa wieħed minn dawk li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ġie frodat minn żewġ żgħażagħ li marru jixtru b'100 € falsa. Jirrakkonta kif żewġ żgħażagħ deru eċitati qabel daħlu fil-ħanut, tant li jagħmlu madwar 5 minuti jduru quddiem il-ħanut qabel ma daħlu. Sit il-ħanut spjega lil One News kif dawn għadu jistennew li jkun hemm impjegata femminili sabiex taqdihom. Damu jaħsbu għana qabiex daħlu mill-recordings li rajna, għadu jistennew li kunaw staff femminili. Malli insertat li edha wahida daħlu ġolbar, daħlu b'100 karta, li wara sirna nafu li hija falsa, talbu għatnej luminata, u ovvjat għatom il-bqija ta' 100, jiġifieri daw b'280 marru tajjeb ħafna. Iżda meta ġew biex iħallsu għaż-żewġ tiflixken luminata wieħed minnhom der eċitat ferm, speċjalment meta tfaċċa impjegat maskili. Kassar stqar li sakemm kienu qed jistennew il-bqija wieħed miż-żewġ żgħażagħ deru nervużi ħafna. Tant li għal aktar minn darba huwa der jolli idu ma' rasu jħares madwaru biex jara jekk huwiex qed isegwihom xi ħadd. Bħal dal-każ hawn ħafna f'dil pjazza nserta li kien hawn każ ieħor b'100 karta falsa. Nisperaw li blajnuna tal-pubbliku, blajnuna tal-Facebook li qed jgħin ħafna, daw l-persuni jinqabdu biex ma jkomplux jiġġeneraw daw il-kwantità li għaw sorsi tajbin li għalunna mill-pulizija li għaw ħafna. F'każ separat li seħħ ftit tal-jemilu mara li marret tixtri b'100 € falsa ħarbet tiġri wara li sit ta' ħanut ieħor induna u qabada fil-fatt. Sa dan it-tant kull min għandu xi informazzjoni dwar iż-żewġ żgħażagħ li qed jixtru bil-flus folots jista' jikkuntattja lill-pulizija fuq in-numru 112.